Bejn l-24 u l-25 ta' April pajjiżna se jilqa' forum bħala parti mis-Summit taż-żewġ tixtut, Summit of Two Shores. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela spjega li dan is-summit li twieled mill-laqgħa tal-5+5 li tellet f'pajjiżna iktar kmieni din is-sena ikompli jibni fuq il-kollaborazzjoni bejn pajjiżi tan-nofsinhar tal-Ewropa u tramuntana tal-Afrika biex is-soċjetà ċivili tipproponi għadd ta' proġetti konkreti f'għadd ta' oqsma. Il-forum f'pajjiżna bl-isem Ninvestu fil-ġenerazzjoni tal-Mediterran u wieħed minn 5 u għandu t-tema taż-żgħażagħ il-mobilità u l-edukazzjoni. Għal dawn il-5 fora, pajjiżna għażel 10 rappreżentanti mis-soċjetà ċivili, raġel u mara għal kull forum. Fora li se jindirizzaw it-temi tal-enerġija, iż-żgħażagħ l-edukazzjoni u l-mobilità, l-ekonomija u l-kompetittività, il-kultura, midja u t-turiżmu u l-ambjent u l-iżvilupp sostenibbli. Fl-aħħar nett ir-rappreżentanti mis-soċjetà ċivili se jresqu l-idejat konkreti tagħhom fis-summit taż-żewġ tixtut li se jsir f'Marsilja fi Franza f'Ġunju li ġej, kif spjega l-Ministru Carmelo Abela. L-iskop huwa li jiġu ippreżentati daw il-proposti biex ma jibqax paroli biss imma tittieħed l-azzjoni wkoll bbażata minn dak li jkun intqal mis-soċjetà ċivili f'dawn il-fora li ħajsiru f'pajjiżi differenti. Il-professur Simon Borċ li se tkun ir-rappreżentanta ewlenija ta' pajjiżna spjegat l-importanza li huma propju membri mis-soċjetà ċivili li se jmexxu l quddiem l-idejat tagħhom. Kun hemm kontinwità ma taqafxaw mhux ġast laqgħa li fejn taqgħu dan nies kollha u jsir ħafna diskors sabiħ u l-affarijiet jifqu hemm, imma tkun xi ħaġa tanġibbli bidla li jġibu dawn in-nies permezz tal-inizjattivi tagħhom u permezz dawn il-proġetti. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela spjega li dan is-summit li twieled fuq inizjattiva tal-President Franċiż Emmanuel Macron sab l-appoġġ u l-parteċipazzjoni ta' bosta entitajiet internazzjonali, inkluż il-Kummissjoni Ewropea, bilan li l-proġetti konkreti li jiġu proposti isaħħu l-kooperazzjoni, l-istabbiltà, il-paċi u l-prosperità f'dan ir-reġjun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.